Is-Sibt 21 ta' Diċembru fl-10:21 ta' filgħodu, is-solistizju tax-xitwa. L-analista tat-temp Samuel Kutajer qal li dan il-fenomenu jseħħ meta jiżviluppaw staġuni minħabba li d-dinja ddur fl-orbita max-xemx u l-kurvaturi tagħha jinsabu f'angolu. Qal li minħabba f'hekk fil-21 ta' Diċembru l-Ewropa li tinsab fl-emisfera ta' tramuntana ikollha l-iqsar ġurnata u l-itwal lejl fil-bidu uffiċjali tal-istaġun tax-xitwa. Spjega li b'mod parallel fl-emisfera t'isfel fejn hemm l-Awstralja, l-Afrika t'isfel u l-Amerika t'isfel jibda l-istaġun tas-sajf bl-iqsar lejl u l-itwal ġurnata. Qal li kemm fil-ħarifa u fir-rebbija il-ġranet u l-ilieli jkunu ndaqs. B'ftit sekondi il-ġurnata tibda titwal mit-22 ta' Diċembru b'ftit sekondi u mbagħad qisu qrib nofs Jannar tibda titwal minuta filgħodu u minuta flaxija sakemm imbagħad naslu għal lejl u nhar indaqs fil-21 ta' Marzu meta hemmhekk tibda r-rebbija. Mistoqsi dwar previżjonijiet tat-temp għal jiem li ġejjin, ix-Sur Kutajer qal li bħalissa ries għalejn Malta, ċirkolazzjoni li qed tiddur kontra l-arloġġ viċin Ruma l-Italja li qed iġġib magħha kiesħa lejn iċ-ċentru tal-Mediterran minn fuq l-Ewropa kontinentali. Għalli maħħa dina tiġġib riħ qawwi, bli riħat jilħu forza 8 u qawwa ta' rifnu, minn kelli r-riħ mistenni jnaqqas mill-qawwa sa nhar il-ħadd. L-analista tat-temp qal ukoll li mhix mistennija tagħmel kwantità qawwija tax-xita. Qal li għall-miliet temperaturi fi Gżer Malti mistennija jqarbu lejn massimu ta' 13 grad u minimu ta' 8 gradi, waħda mill-iżjed jimkisħin matul din is-sena.